Jiena Daniel Xikluna, naħdem bħala Quality Assurance Manager mal-General Soft Drinks fejn produċu u niddistribwixxu prodotti tal Coca Cola ġewwa Malta. Graduajt mill-Università fil-Baccellerat ta' Xjenza u ħatma l-ewwel il-linja tal-kwalità fil-manifattura tal-ikel. F'daw l-aħħar 10 snin kemm il naħdem f'din l-industrija, għalkemm ċertu affarijiet jibqgħu l-istess bħall-riċetta tal-koka u anke l-kwalità tal-koka li dejjem kienet eċċellenti. Hemm ċertu affarijiet innovazzjonijiet li ffaċilitaw kemm l-operat ukoll u żdiedet ukoll l-effiċjenza ta' kif nimmanufatturaw il-prodotti tagħna. It-tim kollu tiegħi fil-lab beda kollha bħala operators hawn ġew u l-kumpanija offritilhom u investit fihom ukoll u kollha ħadu interess u l-ġurnata kollha din analisti fil-Departiment tal-Kwalità. Il-passjoni tiegħi hija l-mużika elektronika u fil-ħin liberu tiegħi hemm nagħmel mużika, noħloq mużika, indoq mużika u wkoll nippromotja wkoll parties u events li tinvolvi l-kunċetti tiegħi li noħloq jiena. Għal minnu interessat jidħol f'industrija tal-manifattura, nissuġġeriha ħafna għax il-logħod u l-skills li ġib minn din l-industrija mhux biss se tapplikhom f'industri differenti, imma tista' tapplikhom ukoll ħajja personali tiegħek. Oħloq futura lik fil-manifattura.